Ix-xogħol tal-bidwi huwa magħruf għad-tbatija li jġib miegħu u l-isfida li qed toffri n-natura b'mod speċjali din is-sena bl-akbar nixfa rreġistrata mit-tieni gwerra dinjija l-hawn tkompli tagħmilhom xogħolhom iktar diffiċli. F'sessjoni oħra ta' konsultazzjoni mal-pubbliku din id-darba mal-bdiewa tas-suq f'Taqali, is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes tkellem dwar il-bżonn ta' struttura biex din il-problema li bit-tibdil fil-klima se ssir in-norma tkun indirizzata. Huwa saħaq li Malta se titlob lill-Kunsill tal-Ministri Ewropej biex l-Unjoni Ewropea tattiva r-riservi finanzjarji ta' kriżi biex tgħin lill-industrija tal-agrikultura fil-pajjiżi milquta fosthom pajjiżna. Malta talbet ukoll għal għajnuna oħra mill-Unjoni Ewropea fosthom dik finanzjarja diretta lill-bdiewa. Minn Ġunju li ġej l-iskarsezza tar-riżorsa tal-ilma se tkun indirizzata permezz tal-impjanti ta' dranaġġ li waslu l-ilma msaffi lill-bdiewa madwar Malta kollha u b'hekk jonqos l-istress fuq l-hekk imsejħa water table. Fi kliem il-bdiewa b'mod speċjali dawk li l-għalqa tagħhom m'għandix sors naturali ta' ilma, din se tkun sistema li tgħinhom f'xogħolhom iżda jeħtieġ iktar edukazzjoni dwarha. Naħseb jien ħadd tkun għall-pajjiż, ħadd tkun proġett tajjeb sewwa li jkun hawn ħafna raba bali se jkun jissaqqa dan l-impjant sewwa. Li rridu aħna aktar promozzjoni peress li għandna nejm ħażin fuq l-ilma ta' dranaġġ li naħa tas-sawt li kienu jisaqgħu bl-ilma dranaġġ, in-nies għandhom dik l-esperjenza li huwa ilma ħażin. Informazzjoni iktar lin-nies li aħna xi niġu biex insaqqu bih li xi nifornina l-gvern bih dan li nkunu n-nies ikunu informati tajjeb. Biex il-bidwi jħeġġeġ iktar nies jixtru l-prodott Malti qed isir sforz biex il-frott u l-ħxejjex ikunu ppreżentati jisbaħ. B'hekk tiżdied il-fiduċja fil-prodott Malti u l-konkurrenza fis-suq lokali.